Huwa miljunarju u magħruf bħala l-ewwel persuna fid-dinja li għandu l-imsejħa Trinità tal-karozzi hypercars li b'kollox ilaħqu l-valur ta' aktar minn 3 miljun sterlina. Dan huwa Paul Bailey, Ingliż li kien is-sewwieq tal-Porsche li kkawżat it-traġedja fl-10 edizzjoni ta' Paqpaqli għall-Istrina. Il-Porsche li ftit qabel it-traġedja kienet il-President tar-Repubblika nnifisha li ttieħdet dawra biha. Il-Porsche 918 Spider xtra fl-istess jum li xtara Ferrari wara li qabel kellu McLaren P1 li swit iktar minn 866,000 sterlina. Huwa mifhum li Bailey ta' 55 sena miżżewweġ u missier 4 tfal għandu kollezzjoni ta' 30 supercar. Il-fortuna kollha għamilha meta fl-2012 bih għal 28 miljun sterlina il-kumpanija tal-komunikazzjoni li waqqaf fl-2001. Kumpanija li kienet tispeċjalizza f'phone conferencing u kienet tipprovdi ċellulari lil membri ta' konferenzi f'pajjiżi differenti. Fir-Renju Unit, Bailey kemm il-drabi uża l-karozzi tiegħu biex jinġabru flus għal karità permezz ta' donazzjoni ta' opportunità lil bosta biex jirkbu karozzi li huma ta' edizzjoni limitata u f'Malta kienet jagħmel l-istess sakemm seħħ dak li ħadd ma basar.